President, naċċettaw kif qalu. Fil-Parlament, il-Prim Ministru Robert Abela reġa' sostna li għall-kuntrarju għal dak li qed tipprova tagħti l-impressjoni l-Oppożizzjoni f'pajjiżna l-abort kien għadu u se jibqa' illegali. Saħaq li l-Gvern qiegħed hemm biex jagħmel dak li hu sewwa u jrid jara li jekk hemm f'periklu għal ħajjitha jew saħħitha flimkien mal-professjonisti mediċi għandhom jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet fl-interess tat-tarbija u tal-om. Huwa kienet jitkellem fil-Parlament hekk kif komplet id-diskussjoni fit-tieni qari tal-emenda proposta għal kodiċi kriminali sabiex jiġu protetti ħajjet jew saħħet il-mara u l-professjonisti mediċi f'każ ta' komplikazzjonijiet gravi fit-tqala. Ħankun nerġa' darb'oħra ċar ħafna illi b'dak li qed niddiskutu llum l-artikoli fil-kodiċi kriminali tagħna, jiġifieri l-artikolu 241 u l-artikolu 243 tal-kapitolu 9 illi jagħmlu l-abort illegali f'pajjiżna kienu hemmhekk u għadhom hemmhekk. Il-Prim Ministru sostna li d-dibattitu fil-Parlament għandu jkun matur u ma jinżilx fil-politika partiġjana u għannota li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed beżza f'dan id-dibattitu u anke tipprova tirbaħ punti politiċi minnu. Il-Prim Ministru qal li din l-emenda għandha għan wieħed biss li salva il-ħajja tal-om f'każ li jkun hemm komplikazzjonijiet waqt it-tqala. Dr. Abela qal li l-prassi bħalissa hija li t-tobba jintervjenu fl-aħħar mument meta ħajjet il-mara tkun f'periklu. Għall il-Gvern mhux se jdawwar wiċċu quddiem il-ħtieġa għal din ir-riforma anke jekk dawn il-każijiet huma ftit. Hawnhekk il-Prim Ministru għamel mistoqsija lil dawk li huma xettiċi dwar din l-emenda. Nistiednu biex jagħmel domanda lilu nnifsu. Poġġu ruħkom f'dak iż-żarbun ta' dak it-tabib illi jkollu jieħu deċiżjoni ħafna drabi fi ftit tal-ħin jekk isalvax lil-om u jitlef lit-tarbija. Jew, u din hija ċirkostanza li nixtieq nagħmel enfasi dwarha, poġġu lilkom infuskom f'dak iż-żarbun ta' dak il-professjonista mediku illi irid jieħu deċiżjoni biex jipprova jsalva ħajjet l-om u ħajjet it-tarbija wkoll. Iżda li jaf li għandu sogru meta jagħti dik il-kura jew meta jagħmel dak l-intervent li għandu sogru ċar li jista' jitlef ħajjet it-tarbija. Huwa saħaq li kif inhi bħalissa l-liġi l-professjonisti li jsalvaw il-ħajjiet jistgħu jiġu akkużati bi ksur tal-liġi. Huwa għalhekk li qed tiġi proposta din l-emenda sabiex il-ħaddiema mediċi u l-ommijiet ma jkollhomx il-periklu li jmorru l-ħabs. Il-Prim Ministru sosta li permezz ta' dawn l-emendi il-Gvern qed jagħti serħan il-moħħ. Li jekk għandek tqila f'sitwazzjoni ta' periklu għal saħħitha, allura rridu naġixxu iva sur President se tkun emenda li jagħmlu użu minnha żgur mhux mijiet laqqas għexieren imma waħdiet u f'ċirkostanzi partikolari ħafna. Iżda anke dak il-waħdiet anke jekk tkun persuna waħda biss li tinqeda minn din l-emenda għandna d-dover li nipproteġuha. U din emenda tissir għaliex nemmnu li l-professjonisti tagħna għandhom ikunu protetti meta jieħdu deċiżjoni medika li tkun waħda responsabbli. Huwa saħaq li din il-liġi hija sensibbli u tipproteġi saħħet l-om. Il-Prim Ministru sostna li l-Midja Nazzjonalista qed tkun irresponsabbli b'rapporti mhux veritiera u li permezz tagħhom qed tipprova tbeżza lin-nies. Tafx qalulna sur President, qalulna la darba mara tqila tkun qed issofri minn stress jew remors li nqabdet ilha, jew saħansitra tirrealizza li m'għandix flus biżżejjed biex trabbi wild biex ma tpoġġix ħajjitha f'riskju, fid-9 xahar ta' tqala tista' tiddeċiedi li tagħmel terminazzjoni ta' tqala. Dan sur President huwa x'kellna fuq Net News dalgħodu. Ħankun ċar ħafna sur President. Jekk hemm tabib li jittermina tqala minħabba stress jew remors li nqabdet ilha jew għax l-om prospettiva tirrealizza li m'għandix biżżejjed flus biex trabbi wild biex ma tpoġġix ħajjitha f'riskju tkun qed tikkommetti abort. U kemm l-om prospettiva u kemm it-tabib li jwettaq dak l-intervent għandhom jitresqu il-qorti. X'ir-responsabbiltà għandkom li fuq il-mezzi tax-xandir tagħkom tresqu il-qudiem dawn l-aħbarijiet biex tallarmaw il-poplu.
Il-Prim Ministru sostna b'mod kategoriku li jekk il-ħaddiema mediċi jew l-ommijiet jippruvaw imorru oltre mill-emendi mresqa jitresqu quddiem il-ġustizzja. Hawnhekk il-Prim Ministru sostna dwar riformi oħra li għamel il-Gvern Laburista favur il-ħajja, fosthom dawk dwar l-ugwaljanza u dawk tal-IVF, din tal-aħħar tippermetti li aktar persuni jsiru ġenituri. Waqt din is-seduta parlamentari tkellmu wkoll id-deputati Laburisti Melkin Pola Ġużgalja, Glenn Bedingfield u Rossien Kutajjar.